Inselmulkom, natukom il-lejla tajba. Din hija xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arp Għawdex fejn ser inwaslulkom il-Lectio Divina f'dan it-tielet ħadd fi żmien qaddis tal-Għid. Illum l-Arċipriet Monsinjur Joseph Sultana sejjer jispjegalna f'din il-Lectio Divina il-kelma ta' Alla meħuda mill-Vanġelu skont San Luqa, id-dixxipli ta' Emmaus li jiltaqgħu ma' dan ir-raġel misterjuż fit-triq u waqt li jagħtihom it-tifsira tal-kelma ta' Alla jurihom tassew l-identità tiegħu. Għalhekk ejjew issa nidħlu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi flimkien ma' dawk preżenti fis-santwarju inkantaw flimkien l-ewwel innu ħanersqu leħ. Madwarom dar bil-bis tal-sir li jaselir riġlej
il hopes as me lice o Christu mit o Christu am o is me et in nara ashfina yesh ufina ho kul shi narfu nil o Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u laqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Missier Qaddis nitolbuk sawwa fuqna l-Ispirtu tiegħek biex narfu impoġġu lilna nfusna fil-ġrajja tal-Vanġelu tal-lum. Nintabħu wkoll li Ġesu miexi magħna minkejja li aħna ma narfuhx u għatina l-qawwa u l-kuraġġ biex inħalluh ifissrilna l-Iskrittura mqazza u dawwa l-idlamijiet u ċpar tal-qalb tagħna. Għatina l-grazzja illi niltaqgħu ma' ibnek Ġesu ħaj u preżenti fostna fl-Ewkaristija. Ħalli dan isir il-ferħ ta' ħajjitna u nfittxu illi naqsmuh ma' ħutna. Dan kollu nitolbuh permezz ta' Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 Alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm, jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu u jitkixfu bejniethom, Ġesu innifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja? U huma bwaqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li ju kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżdissa, fuq kollox, ġa għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma raħx. Qalilhom Ġesu:
kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti u ma kellux il-Messija ibati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu? U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin, huwa għamel ta' birruħu li kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tajulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda huwab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellemna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura? Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: il-mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Mixja l-kol għalon it-triq imsaħin min kelmtek u fedej nejxu bik u nikbru fik. Jaftri mudlama ma nafux lejn fejn sejrin. Mixja l-kol għalon it-triq imsaħin min kelmtek u fedej. Tama biex trimkini nkomplu triq. Mixja l-kol għalon it-triq imsaħin min kelmtek u fedej. F'dan it-tielet ħadd tal-Għid, il-Knisja qiegħda tħabbrilna dan il-Vanġelu hekk sabiħ tad-dixxiepli ta' Emmaus, Vanġelu li l-kol kemm aħna mitħla tiegħu
Vanġelu li qed jispira l-pjan pastorali dioċesan għal din is-sena. Vanġelu li forsi meta nisimgħuh mill-ewwel jiġina l-ħsieb illi dan smajnieh u smajnieh kemm il-darba u faċli noqorbu lejh bil-preġudizzju illi m'hemm xejn aktar ġdid xi kebbes fil-qalb tagħna. Imma ippermettuli llejla sabiex inħeġġiġkom ħalli nisimgħu daqstik kieku għall-ewwel darba. Anzi aktar minn hekk, Sal-Luqa jirrakkonta dan il-fatt fl-aħħar kapitlu tal-Vanġelu tiegħu. U jirrakkuntah bħala xempju, bħala mudell għal komunità tal-fidi ta' kull żmien. Fi ftit kliem, dak li jirrakkonta Sal-Luqa faċli jiena u int nidħlu fih, faċli jiena u int insibu postna fih, faċli jiena u int nilmħu fih l-esperjenza tal-fidi tagħna. Niftakru li Sal-Luqa ma jalaqx il-Vanġelu tiegħu bħalma jagħmlu evanġelisti l-oħrajn, imma Sal-Luqa jibqa' dej u jiktbilna it-tieni parti, it-tieni volum tal-opra tiegħu, il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Huwa l-uniku evanġelista li jħoss il-ħtieġa illi ma jaqafx mal-qawmien u jitluh fis-sema tal-mulej, imma ikompli billi jagħtina ir-rakkont tal-Knisja tal-bidu u t-tixrid tal-Vanġelu. Għaldaqstant għalkemm bħal donnu li Luqa qiegħed itemm il-Vanġelu tiegħu madankollu qiegħed jippreparana biex nilqgħu imbagħad it-tieni parti tal-Vanġelu tiegħu, l-Atti tal-Apostli, dak li qegħdin naqraw f'dan iż-żmien tal-għid bħala l-ewwel qari ta' kuljum, siltiet kontinwi minn dan il-ktieb tal-Atti tal-Apostli, miktub anke mill-Evanġelista Luqa. Ħanippruvaw nitlu ftit fiż-żarbun ta' Luqa biex nifhmu x'inhuwa l-iskop wara din is-silta illi huwa Sal-Luqa biss illi jagħtina dan ir-rakkont tad-dixxiepli ta' Emmaus. L-ewwel nett Sal-Luqa jikteb il-Vanġelu tiegħu lejn is-sena 85 wara Kristu, 85 wara Kristu. Sal-Luqa huwa stess qatt ma ra lil Kristu bħal ma rawh l-Evanġelisti l-oħra, Mark, Mattew u Ġwanni. Sal-Luqa qatt ma kien xut illi ra b'għajnejh, imma ġie rrakkuntat lilu. Biex ngħidu hekk Sal-Luqa huwa nisrani tat-tieni ġenerazzjoni. U ġala darba lejn is-sena 85 ħafna minn dawk li kienu l-insara tal-ewwel ġenerazzjoni kienu qegħdin imutu jew kienu diġà intemmu, Sal-Luqa flimkien ma' oħrajn fil-komunità tiegħu għaddew minn mument ta' kriżi. Kienet bdiet il-persekuzzjoni ta' Domizjanu, il-ktieb tal-Apokalissi jsejjaħ lil dan l-imperatur Bima, jiġifieri kienet persekuzzjoni ħarxa. U għaldaqstant din il-komunità nisranija ġewwa Antjokja tas-Sirja illi tagħha kien membru Luqa kienet imqiegħda taħt din il-prova qalila tal-fidej u ħafna fitxew illi jitilqu mih dan il-komunità. Ħafna fitxew illi jabbandunaw il-komunità tal-fidej u jitilqu għaliex ħafna mit-tamiet tagħhom bħal donnhom kienu qegħdin josfru fix-xejn. U l-ikbar diffikultà li kellhom kienet illi huma jaraw lill-mulej, huma jaraw lill-mulej. Din kienet l-ikbar objection illi huma kellhom fil-ħajja tal-fidej. Xtaqu jaraw lill-mulej. Ma kienx biżżejjed għalihom illi jiġi rrakkuntat, jiġi moddi lilhom dawk li kien il-ħjiel tal-qawmin tal-mulej, il-qabar vojt, il-faxex u id-deriet, imma rridu li verament jaraw lill-mulej. U għaldaqstant
xi ftit jew wis għandhom l-istess kriżi ta' fidi li kellu Tomas u li smajna dwaru l-ħadd li għadda. Jekk ma narax bajnejja u m'għammix bidejja jiena ma nemminx. Fi ftit kliem huma rridu jissottomettu il-ġrajja tal-qawmien ta' Kristu għall-esperjenza umana tagħna l-bnedmin li ma' esperjenza ħafna drabi aħna inkejluha daqskemm din l-esperjenza tgħaddi mill-esperjenza tas-sensi tagħna. Imma l-qawmien ta' Kristu huwa ikbar minn hekk. Għaldaqstant sal-Luqa qiegħed jirrakkuntalna l-ġrajja ta' dawn iż-żewġ dixxiepli biex jurina li ħafna faċli jabbandunaw il-komunità tal-fidi għaliex huma biex ngħidu hekk iddiżappuntati mill-fatt li ma jistgħux jaraw bajnejhom ta' bilħaq lil mulej. Għaldaqstant is-silta hija mibnija b'dawn iż-żewġ movimenti opposti. Fil-bidu għandna dawn iż-żewġ dixxiepli li jabbandunaw lil Ġerusalemm u l-komunità tal-fidi jitilqu, jitbedu minn Ġerusalemm, imma mbagħad li tmiem is-silta għandna dawn l-istess dixxiepli li jerġgħu lura ġewwa Ġerusalemm. Għall-Evanġelista sal-Luqa Ġerusalemm għandha valur teoloġiku kbir għaliex kollox jitlaq mill-belt ta' Ġerusalemm. Il-belt ta' Ġerusalemm hija s-sinjal ta' dik il-komunità ta' dik il-Knisja illi fih dana twieldet il-Knisja u li lejja kull komunità nisranija f'kull żmien għandha timmira u tħares sabiex dejjem aktar tixbaħha. Niftakru li kien sal-Luqa kif smajna l-ħadd li għadda fl-ewwel qari illi jagħtina il-kwadru sabiħ biex ngħidu hekk ideali tal-komunità tal-fidi ta' Ġerusalemm. Din il-komunità li kienet qalb waħda u ruħ waħda fit-talb u dak li kellhom kien kollu disponibbli għall-komunità għal dawk li kienu fil-bżonn. Għaldaqstant sal-Luqa jagħtina dan ir-rakkont sabiħ li sejrin nimxu pass pass miegħu. L-ewwel nett għandna dan ir-raħal ta' Emmaus illi ġeografikament sal-ġurnat tal-lum għadu mhux identifikat b'ċertezza. Min imur il-Palestina iżur jagħmel il-pellegrinaġġ normalment joħduk f'xi minn 3 postijiet illi tradizzjoni iżżomm bħala li kien Emmaus, imma b'ċertezza m'għandna l-ebda indikazzjoni li ma wieħed minn dawn it-tlieta huwa dan il-post. Il-fatt hu illi Emmaus huwa raħal villaġġ għaldaqstant ifisser skont l-Evanġelista sal-Luqa post fejn il-mentalità hija ħafna magħluqa. Ftit li xejn tinbidel. Illi l-Evanġelista juża l-kelma raħal ifisser li qed jagħti konnotazzjoni negattiva lil dak il-post. Fuq kollox dan il-post ta' Emmaus jissemma biss fil-ktieb tal-Makkabin fl-Antik Testament fejn hemmhekk il-Lut partikolarment permezz ta' Ġuda l-Makkabew kien għamel rebħa kbira fuq il-pagani, fuq il-Griegi. Kien perjodu fejn il-Palestina daħlet taħt l-imperu tal-Griegi u ħafna mill-Griegi ippruvaw jimponu fuq il-Lut id-drawwiet u tradizzjonijiet tagħhom. U l-Lut irrebellaw, inħoloq ħafna konfużjoni, ħafna rvellijiet sakemm imbagħad din il-familja tal-Makkabin irreżistiet lil dawn il-Griegi u biex ngħidu hekk waqfitilhom u keċċiethom, warbithom għal ftit snin il-Palestina gawdiet perjodu ta' indipendenza sakemm imbagħad reġgħu ġew maħkuma din id-darba mir-Rumani u allura naslu fil-perjodu ta' żmien Kristu. Allura Emmaus kien ifisser post illi bla ma trid jevoka iqanqal fejk
ħafna valuri ta' messjanizmu trionfanti. Il-poplu Ludi kien jemmen fil-Messija li jsalva lil poplu ta' Izrael u iwaqqaf is-saltna ta' Izrael. B'tali mod u manjera illi il-ġnus kollha tal-art jiġu sottomessi għas-saltna ta' Izrael. Sa issa l-poplu ta' Izrael kien sottomess taħt ħafna saltniet, waħda wara l-oħra, taħt ħafna imperi wieħed wara l-ieħor, imma l-poplu Ludi kien jittama f'Messija li jagħti jissottometti lil dawn kollha għalih. U s-saltna ta' Izrael tkun is-saltna illi iġġib taħta lill-ġnus kollha tal-art. U allura il-fatt li dawn iż-żewġ dixxiepli iħallu l-komunità tal-fidi ġewwa Ġerusalem u jmorru ġewwa Emmaus sinjal li dawn kienu għadhom ankrati fil-mentalità ta' dan il-Messija li jimponi lilu nnifsu. Messija skont ix-xewqa u t-tama tal-poplu Ludi. Dawn iż-żewġ dixxiepli wieħed kien jismu Kleopa u l-ieħor ma nafux ismu. Normalment hemm żewġ interpretazzjonijiet, hemm min jinterpreta dan kien il-missieru Liben, imma ma tantx hija probabbli din Lidija, aktar hija probabbli Lidija li dan kien raġel u mara. Ir-raġel flimkien mal-mara tiegħu miż-żewġa u disgrazzjatament għaliex fis-soċjetà Ludija il-mara ftit li xejn kienet tot, allura laqqas isimha ma jiġi mniżżel. Imma aktar minn hekk, aħna inżommu illi Salluqa kellu skop didattiku għalfejn isemmi biss wieħed mid-dixxiepli, għax id-dixxieplu ieħor huwa kull wieħed minna. Kull wieħed minna ipoġġi lilu nnifsu għal din it-triq u għal din it-triq aħna b'xi mod qegħdin infittxu illi dejjem impoġġu l-ħtija fuq xi ħadd. Qegħdin impoġġu wara spallejna l-esperjenza kollha tal-fidi, noddu lilna nfusna li aħna barranin, li aħna ma naħtux, li aħna dawk biss li osservaw, għaliex iddeċidejna li nixħdu nibpoġġu wara spallejna inqisu bħala kapitlu magħluq il-ħajja ir-relazzjoni tagħna tal-fidi. Din kienet l-esperjenza ta' dawn it-tnejn li jitbiedu minn Ġerusalem. Salluqa jgħidilna jitħattu u jitkixfu bejniethom. Anzi, aktar minn hekk, eżattament il-Grik jgħidilna illi kienu verament jedin jillatigaw ma' xulxejn, jixħtu l-vleġeġ lejn xulxejn, tant kemm kienu emozjonalment kienu verament koinvolti f'dak illi ġara. U kienu verament qegħdin jaqsmu din l-interpretazzjoni illi huma kellhom tal-ġrajja ta' Ġesu Kristu. Tant huma medija f'din id-diskussjoni taħraq ta' bejniethom illi jasal dan il-wieħed u baqa' miexi magħhom. Kristu illi huwa miexi magħhom bla ma huma biss jintebħu. Kristu li huwa dejjem preżenti minkejja li aħna nodduh li huwa assenti. Kristu li l-preżenza tiegħu ma tikkwalifikax ruħha billi ngħadduh mill-passatur tas-sensi tagħna, tal-għajnejn tagħna. Imma l-preżenza tiegħu hija dejjem hemm kostanti. Għaliex Kristu min natura tiegħu jinkarna l-imħabba. U l-imħabba bla kundizzjoni tfisser illi inti takkumpanja lil dak li jkun. Niftakru illi fil-Vanġelu ta' Salluqa Kristu għandu dik il-kelma min jitolbok timxi miegħu mil, imxi miegħu tnejn. Li wieħed jakkumpanja lil xi ħadd ifisser li wieħed qiegħed iħobbu, li wieħed qiegħed ikun sieħeb tal-vjaġġ tal-ħajja tiegħu. U allura Kristu mingħajr ma huwa rikonoxxut huwa sieħeb fil-vjaġġ ta' dawn it-tnejn. Il-Vanġelu Salluqa jgħidilna għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. X'kien dak li kien qed iżomm lil għajnejhom?
kien il-preġudizzju li huma kellhom. Huma kienu qegħdin jinterpretaw il-ġrajja ta' Ġesu Kristu inkluża dik tal-qawmien kienu qegħdin jinterpretawha b'mod żbaljat. B'tali mod u manjiera illi ma kienux waslu biex japprezzaw il-valur ta' dak illi kien għadda minnu Kristu. L-interpretazzjoni tagħhom kienet waħda żbaljata. Eżattament il-Griek illi juża sal-Luqa juża dik il-verb illi minnu l-istudju tal-iskrittura jasal għal kelma ermeneutika. X'inhi l-kelma ermeneutika? Ix-xjenza kif aħna ninterpretaw it-test tal-iskrittura mqazza. Dawn it-tnejn kienu qegħdin jinterpretaw, ifittxu li jinterpretaw imma b'mod żbaljat il-ġrajja ta' Ġesu Kristu. U wara li Ġesu jismagħhom, u allura hawnhekk għandna min-naħa ta' Ġesu dan il-metodu ta' smigħ. Qabel ma jiftaħ fommu biex isolvu xi ħaġa, Ġesu joqgħod hemmhekk jisma'. Id-dialogu jinfetaħ billi wieħed jisma' u jiftaħ qalbu għall-ieħor. Jekk wieħed jitkellem mill-ewwel ifisser illi mhux qed jaċċetta, mhux qed jisma' biżżejjed lill-ieħor. Ġesu min-naħa tiegħu għandu dawn it-tratti, dawn l-indikazzjonijiet umanissimi tal-persuna tiegħu. Verament huwa bniedem uman, l-ewwel jisma'. L-ewwel ħalli lil dawn it-tnejn verament jiftħu beraħ il-qalb tagħhom li tinsab f'din id-dieqa. U Ġesu jagħmlilhom 3 mistoqsijiet li huma importanti ħafna u li madwarhom huwa mibni d-dialogu kollu ta' bejn Ġesu u dawn iż-żewġ dixxiepli. L-ewwel waħda, x'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja. L-ewwel żbal hu illi d-dialogu ta' dawn it-tnejn jibqa' magħluq bejniethom. Dan id-dialogu ta' bejniethom huwa miftum mill-preżenza tal-kelma ta' Alla. Huma lesti li jirranġaw bejniethom u minn għalihom lesti li jsolvu is-sitwazzjoni kollha billi jiddiskutu bejniethom u jirrikorru sempliċement għal ħiliet tagħhom. U huma għal din l-ewwel mistoqsija ta' Ġesu jinkixef il-wiċċ imnikket tagħhom. U allura aħna nistaqsu għaliex huwa mnikket il-wiċċ ta' dawn. Jista' jkun imnikket għaliex kienu għadhom ma rawx lil Ġesu. Fil-fatt aktar il-qudiem x'in jitkellmu huma sejrin isostnu jgħidu imma lilu ma raħx. In-nisa marru, raw il-qabar vojt, raw l-anġli, id-dixxiepli marru ikkonfermaw dawk in-nisa, imma lilu ma rawx. Jista' jkun li huma mnikta għaliex ma rawx lil Ġesu. Ma ġarbux esperjenza bis-sensi tagħhom ta' Ġesu ħaj. Imma jista' jkun hemm interpretazzjoni oħra illi jekk verament dan Ġesu qam mill-imwiet, jekk verament Ġesu irxoxta, jekk verament Ġesu huwa dak illi rebaħ fuq il-mewt, allura dan ifisser li l-ħolm tagħhom f'Messija illi huwa rebbieħ u qawwi u qalil u imponenti, verament dawn it-tamit tagħhom kollha osfru mar-riħ. Għax jekk verament irxoxta dak li kien imsallab f'mewt misħuta minn kulħadd u minn Alla, mera verament issa m'għandniex sewwa triq minn fejn aħna nistgħu naħarbu. Dan ifisser li Alla ta' raġun lil Ġesu, li Alla ta' raġun lil dak kollu li Ġesu qal, bil-konsegwenza li aħna jkollna nbidlu ta' taħt fuq il-mod ta' kif aħna nirraġunaw, il-mod ta' kif aħna konna din nistennew il-Messija tagħna. Għalhekk wiċċhom huwa mnikket. Għaliex tant ħolm kien osfor u mar fix-xejn. Niftakru li Ġesu dejjem tkellem fuq is-saltna ta' Alla.
Imma d-disċiepli l-aktar dawk li kienu wakkaniti għan-nazzjon ta' Izrael dejjem kienu jitolbu jistaqsu fuq is-saltna ta' Izrael, mhux is-saltna ta' Alla. Darba minnhom id-disċiepli stess fil-Vanġelu ta' San Luqa qalulu li Ġesu ejdilna meta sejra tidher is-saltna ta' Izrael. Mentri Ġesu ma kienx interessat bis-saltna ta' Izrael, Ġesu kien interessat mis-saltna ta' Alla. Dik in-nisġa ta' relazzjonijiet li jitilqu mill-imħabba bla kundizzjonijiet li Alla għandu lejn il-bniedem. Għaldaqstant, Kleofa jibda jirrakkonta dak illi ġara, anzi, jgħidulu lil dan il-bniedem lil Ġesu, jgħidulu inti waħdek il-barran li ma tafx ġara. U għal darbohra Ġesu jagħmel it-tieni mistoqsija, x'ġara jistaqsihom Ġesu. U hawnhekk jibda ir-rakkont skont huma ta' min kien Ġesu u ta' dak li seħ. L-interpretazzjoni skont il-mod tagħhom. Dak li jirrakkuntaw huma l-fatti, imma jirrakkuntawhom bħala fatti ta' ġurnal, mingħajr ma jseħħilhom imorru lil hemm minn dawn il-fatti u jdommu flimkien dak li verament dawn il-fatti iwasslu għalih. Għalihom minkejja li kien hemm dawn il-fatti kollha, minkejja li kien hemm dan il-ħjiel li Kristu irxoxta, imma lihom l-ikbar disfatta, l-ikbar diżappunt, l-ar frustrazzjoni li kienu qegħdin iġarbu u għal-fatt li lilu ma rawx. U allura Ġesu jagħmel it-tielet osservazzjoni, it-tielet mistoqsija u jgħidilhom kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. Ftit kliem jgħidilhom kemm intomx intelligenti, intom li suppost imħarġejn fil-qari tal-Iskrittura mqazza. Kemm għandkom il-qalb tagħkom tqila bi ħwejjeġ illi ma jenukx taqra l-Iskrittura mqazza. U jkomplu jgħidilhom u ma kellux il-Messija jbati dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Il-Messija li jbati ma kienx Messija li jivvintaħ Ġesu, jew kien Ġesu l-ewwel wieħed li tkellem dwaru, dan kien Messija li anke l-istess profeti tkellmu dwaru fl-Antik Testament, u għalhekk Ġesu f'dan il-waqt iġibhom f'sensihom u jurihom biċ-ċar illi anke fit-Testament il-Qadim l-Iskrittura mqazza titkellem minn Messija li jkun madut bħala li huwa dgħajef, bħala li huwa minsi, bħala li huwa msikket, bħala li huwa maqtul, bħala li huwa meħud għal qatla, ma dana kollu minkejja illi ħafna jfittxu li jeqirduh, Alla l-protettur tiegħu sejjer isalvah u jagħmlu mhux biss isalvah, jagħmlu wkoll sinjal ta' salvazzjoni għall-oħrajn. U San Luqa jgħidilna beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma hemm fuqu fl-Iskrittura. Eżis l-Iskrittura tenna sabiex ninterpretaw il-ġrajiet tal-ħajja tagħna. Mingħajr il-kelma tagħlla aħna ħanibqgħu narmu l-vleġeġ lejn dak u l-ieħor, infittxu l-ħtija fl-oħrajn il-barra minna, infittxu illi insolvu l-istorja tagħna, l-ġrajiet tal-ħajja tagħna waħedna mingħajr il-għajnuna u d-dawl tal-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla fil-kastala it-Testament il-Qadim Ġesu jinqeda bih fl-aktar żewġ partijiet importanti tiegħu. Il-liġi irrappreżentata minn Mosè għax kienu jemnu illi Mosè kiteb il-liġi l-ewwel 5 kotba, it-Torà, u imbagħad il-profeti, it-tieni taqsima tat-Testament il-Qadim, illi tkopru mhux biss il-profeti li nafu bihom aħna, il-kbar u ż-żgħar, imma anke hemm ċerti kotba aħna llum inqisuhom kotba storiċi, imma skont il-poplu Ludi huma wkoll
profeti. U allura Ġesu jieħu dawn iż-żewġ taqsimiet, il-liġi Mosè u l-profeti sabiex jurjhom biċ-ċar illi id-tbatija, il-mewt fis-salib mhix xi ħaġa estranea barranija għal Alla, imma Alla ħada fuqu u għamel minna sinjal ta' fidwa, dak li seħħ tassew f'Ġesu. Il-mixja lol it-triq issa waslet biex tintemm għaliex waslu f'dan ir-raħal Emmaus u huma ġeluh jibqa' magħhom. Il-verb ifisser illi imponew ruħhom fuqu. Imma dan ifisser illi huma kienu qegħdin iħossu fil-qalb tagħhom il-balzmu u l-faraġġ ta' dak li huwa kien għamel magħhom. Għamel opra taħnina magħhom dan ir-raġel għaliex fissrilhom l-Iskrittura b'mod ġdid u l-ħajja tagħhom bdiet tagħmel aktar sens. Intebħu illi dak li huma kienu qegħdin jitbiedu minnu fl-aħħar mill-aħħar ma kienx kif kienu qegħdin jaħsbu huma, xi ħaġa li ta' min jixħetha wara spallejh, imma xi ħaġa illi ta' min jerġa' mill-ġdid jaqra bajnejn ġodda. Għaldaqstant huma jagħmlulu din it-talba, ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin. Ġala darba wieħed jiftaħ qalbu għall-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Alla twasslek biex iġġarrab l-esperjenza tal-komunjoni. Meta aħna fil-quddiesa nitmantnew bil-mejda tal-ambon, il-mejda tal-kelma ta' Alla, il-kelma ta' Alla tħeġġeġ il-qalb tagħna. Mingħajr il-kelma ta' Alla, l-qalb tagħna tibqa' qalb kiesħa, qalb li tħossha barranija, qalb li ma tħossix f'posta. Meta mbagħad minn din il-mejda tal-kelma nagħmlu ftit passi u noqorbu għall-mejda tal-qsejm tal-ħobs, għall-mejda tal-Ewkaristija. U meta għadu madwar il-mejda, dan il-bniedem li sa issa kienu għadhom ma jistgħux jarfuh, ma jistgħux japprezzawh 100%, iwettaq dawk l-istess ġesti li huwa kien wettaq fl-aħħar ċena. Niftakru li l-Evanġelista San Luqa huwa l-uniku evanġelista illi jinkludi mal-kliem ta' Ġesu tal-aħħar ċena il-kelmiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. It-tifkira ta' dak Ġesu, it-tifkira li Ġesu ħallilna tiegħu innifsu hija tifkira miġbura kollha kemm hi f'dawn l-erba' ġesti, f'dawn l-erba' verbi. Qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tawlhom. It-tifsira kollha tal-ħajja ta' Ġesu hija miġbura f'dawn l-erba' verbi. L-essenza kollha tal-personalità ta' Ġesu, ta' dak li jikkonsma lilu nnifsu mingħajr ma jaħsibha darbtejn li jingħata kollu kemm hu, għax konvint illi meta jingħata kollu kemm hu huwa ikattar il-ħajja, din l-identità tiegħu hija miġbura kollha kemm hi f'dawn il-ġesti. Huwa preżenti ħaj. Hekk illi San Luqa jgħidilna b'mod ċar, infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Dak li sa issa kien dalma, kien ċpar, kien duħħan quddiem għajnejhom, issa twarrab kompletament. Għaliex lil Kristu ma tistax ma tarfux bħala dak li jikkonsenja, dak li jikkonsma il-ħajja tiegħu f'benefiċċju għall-oħrajn. Lil Kristu ma tista' tfittxu f'xejn aktar għajr f'dan il-ġest nobli li jikkomunika il-ħajja, u aktar ma jikkomunika l-ħajja, aktar hu igawdi il-milja tal-ħajja. Il-Vanġelu jgħidilna huwa qab minn qudiemhom, ma jfissirx li sparixxa, imma l-preżenza viżibbli tiegħu ta' dawn l-erba' ġesti tisboq kull dera oħra ta' Ġesu.
Sa issa dawn kienu qegħdin ifittxu li jaraw lil Ġesu bl-għajnejn tal-ġisem, imma lil Ġesu nistgħu naraw ħaj f'dawn l-erba' f'dan il-ġest tal-Ewkaristija, f'dawn l-erba' verbi tal-Ewkaristija. U wieħed lil ieħor bdew jgħidu, ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u għaw ikellimna fit-triq u ifissrilna l-Iskrittura fi ftit kliem. Il-qalb tagħna kif ma kienx daqstant lesta li tintebaħ li kellna ribtana dan it-teżor, li kellna lil Mallim Ġesu, li kellna l-preżenza ħajja tiegħu għalon it-triq. U dak il-ħin stess qamu, Luqa juża il-verb tal-qawmien, tal-irxoxt u reġgħu lura Ġerusalem. Jekk sa kien hemm raġuni għalfejn jitbiedu mill-komunità u jabbandunaw il-ħajja tal-fidej u jabbandunaw il-Knisja u jistkerħu din l-esperjenza li huma għamlu ma' Ġesu, issa kellhom raġunijiet biżżejjed għalfejn jerġgħu jingħaqdu mal-komunità u jerġgħu mill-ġdejn iġarbu l-esperjenza ta' Kristu ħaj fih dan il-komunità ta' Ġerusalem. U hemmhekk x'in jerġgħu lura isir dan l-iskambju ta' dik li għal-fidi imġarba fil-ħajja. Mhux għax xi ħadd qalli, mhux għax jiena smajt, mhux għax jiena tallimt, imma x'jien verament ġarrabt. Jiena ħassejt u ġarrabt illi Kristu huwa tassew imqajjem. U dik kienet l-aħbar illi huma taw lil xulxejn. Min-naħa tagħhom huma d-dixxiep li tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsejm tal-ħobs. Eżiż dan huwa x-xempju tal-komunità tal-fidi ta' kull żmien. Dak li aħna niċċelebraw fl-Ewkaristija kull nhar ta' Ħadd, għal ħafna minna jista' jkun ukoll anke ta' kuljum. Mingħajr il-mejda tal-kelma, il-qsejm tal-ħobs fuq l-artal m'għandux tifsira, jibqa' ritwal. Imma jekk hemm il-darba aħna inħallu lil Kristu ifissrilna l-kelma tiegħu, ifissrilna u jdawlilna l-ġrajiet ta' ħajjitna bid-dawl tal-kelma tiegħu, imbagħad il-qalb tagħna titkebbes tant bl-imħabba tiegħu għalina għax nintebħu kemm iħobbna illi ma nistgħux ma nkunux lesti li noqogħdu miegħu fl-istess mejda biex imbagħad jagħtina d-doża tal-imħabba kbira tiegħu, ħalli bil-qawwa ta' din id-doża tal-imħabba tiegħu aħna wkoll noħorġu u nħobbu lill-oħrajn, u nwasslu dan il-Vanġelu ta' din l-imħabba li terbaħ il-mewt, ta' dan Kristu li qam tassew. Din hija l-missjoni tagħna bħala Knisja, mhux li nibqgħu hawn ġewwa, imma imqanqlejn mill-kelma li nisimgħu u imqawwijin mill-ħobs li nirċievu, aħna noħorġu hemm barra sabiex fuq it-toroq tal-ħajja ta' żmienna tas-soċjetà tal-lum anke wkoll Kristu jiġi imħabbar bil-ħajja tagħna.
irmu bil-wifqa u flimkien bħala awliet ta' dan il-missier nitolbu inkantaw it-talba li Ġesu ħallilna għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li Inti fis-smawiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi salvnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum, Atina llum, Affrilna id-dnub li tagħna, Affrilna id-dnub li tagħna. Ebda tiġrib, jizdeħlisna min kull deħni. Missirna Il-mulej magħkom, u iberikkom Alla li jista' kollox, il-missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Ibqa' fil-qrib ħarisna mulejna, ibqa' fil-qrib u żommna qrib tiegħek, ibqa' mulej magħna f'dal-jum ħanejxu bilena flimkien. Ibqa' mulej magħna f'dal-jum ħanejxu bilena flimkien. Magħna neħduk ma' ħbibna ferħana, magħna neħduk ma' toro tal-ħajja. Ibqa' mulej magħna f'dal-jum ħanejxu bilena flimkien. Ibqa' mulej U b'dak l-innu sabiħ ibqa' magħna mulej naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta tal-lejla mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn wassalnilkom il-lezzjo divina tat-tielet ħadd tal-Għid illi ġiet immexxija minn Monsignor Joseph Sultana. Lezzjo divina li fiha ħarisna lejn il-Vanġelu dan it-test sabiħ minn San Luqa, Ġesu li jimxi mad-dixxipli ta' Emmaus qalbhom maqtuwa wara l-ġrajiet tal-mewt tiegħu u jerġa' jimla l-qalb tagħhom bit-tama. Mhux biss imma ifissrilhom l-Iskrittura. Monsignor Sultana fakkarna li din hija t-tema wkoll li qiegħda tnebbaħ il-mixja tal-Knisja f'Għawdex tul dan il-pjan pastorali. Mixja illi tinkludi wkoll diversi inizjattivi fosthom dik ta' Xema lejl imdawwal
attività li mhijiex biss ta' natura reliġjuża, imma se tinkludi wkoll diversi inizjattivi artistiċi, kulturali, momenti ta' diskussjoni, wirja wkoll taħt il-sotterran, fis-sotterran tal-Kurja Vescovili u diversi momenti oħra. U għalhekk aħna minn issa se nkunu qed inkomplu anki nagħrfukom aktar dwarha fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin, nistednukom sabiex iżommu fil-kalendarju tagħkom din l-attività li se tinżamm nhar is-Sibt 6 ta' Mejju fil-Belt Victoria fiċ-ċentru tar-Rabat ta' Għawdex bejn is-7 ta' filgħaxija u nofs il-lejl. Aħna minna ħatana ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom ħafna illi kontu magħna l-lejla għal din il-lezzjoni divina, ejjew inkomplu nirriflettu fuq dak li smajna il-lejla matul din il-ġimgħa. Natukom il-lejla tajba u appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin sa dakinhar insellmulkom.